Quddiem il-Parlament bħalissa qed tiġi diskussa mozzjoni li mistennija testendi l-età tal-irtirar tal-membri tal-ġudikatura minn 65 sena għal 68 sena. Din l-idea issemmiet ukoll fid-diskors tal-budget. Din l-estensjoni mistennija tfisser aktar effiċjenza fil-qrati Maltin, hekk kif ser tkompli tindirizza l-ammont ta' każijiet li qatt iridu jinqataw filwaqt li l-qorti flimkien maċ-ċittadini ma jitilfux mill-erf li kapaċi joffru dawn il-veterani fil-qasam legali. Il-President tal-Kamra tal-Avukati Louis De Gabriele iddeskriva din il-mozzjoni bħala waħda pożittiva. Validità fli wieħed jaħseb illi l-erf il-konoxxenza l-esperjenza ta' mħallef jew ta' maġistrat li jibqa' in office tajnu biex jagħmel ġudizzju aktar għaqli, ġudizzju aktar malajr fuq ċerti affarijiet u allura naħseb li hija miżura pożittiva. Il-President tal-Kamra tal-Avukati qal li l-ġudikant għandu jkollu għażla. Għandha tiġi adottata b'mod li tkun diskrezzjonali f'idej kull individwu, ġifieri imħallef maġistrat ikun jista' jirtira ta' 65, però jekk ħoss li għadu tajjeb u jista' jkompli jagħti kontribut, ikun jista' jibqa' sakemm ikollu 68. Dr. De Gabriele qal li jekk kif tiġi fis-seħħ din il-miżura se tħalli l-frott minnu fih. Fl-immedjat żgur li ser tkun utili għaliex hemm numru ta' ġudikanti li ser jirtiraw malajr u sakemm jerġgħu jsiru ġudikanti oħra wieħed irid jieħu ftit ta' żmien. Intant il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis ta' rendi kont tax se ssarraf din il-miżura f'ħajjet il-poplu. Ħattina lura li ma nitilfux erf illi hemm speċjalment fil-qorti tal-appell bitlieta ta' mħalfin li ilhom hemm u qed jaqtaw ħafna sentenzi u li se jirtiraw fix-xhur illi ġejjin, però ovvjament din tapplika għal kulħadd. Għaċ-ċittadin se tfisser iktar effiċjenza. Iktar effiċjenza fil-qrati tagħna, speċjalment biex naqtaw backlog ta' appelli li hemm bi pjan li għandu l-Gvern u li huwa maqbul ukoll mal-Prim Mħallef. It-tielet, l-avvanzi mediċi, persuna ta' 68 sena qatt baqalu ħafna xofri.